Kemm ġenituri jinkwetaw għal uliedhom f'dinja fejn hemm vizzi, kriminalità u tant sfidi oħra, kemm ġenituri jgħixu fil-biża li uliedhom propju jagħmlu xi waħda minn tagħhom. U meta jagħmlu xi kultant x'salib għandhom iġorru il-ġenituri tal-lum. Insellmilkom u nistedinkom għal 114 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din il-festa tal-familja Mqazza San Luqa jfakkarna illi fl-adolescenza tiegħu ta' 12 sena Ġesu wkoll biex ngħidlek jagħmel waħda minn tiegħu. Wara l-pellegrinaġġ lejn it-Tempju ta' Ġerusalem, probabbilment għal waħda mill-festi l-kbar tal-Lut, mingħajr kliem u mingħajr sliem jabbanduna lil missieru u lil ommu u jibqa' Ġerusalem u ma jindunaw biss wara 3 ijiem. San Luqa jġibilna dak id-dialogu interessanti ħafna bejn Marija u Giuseppi u tfajjel Ġesu. Ibni, għaliex għamiltilna hekk, ara, missierek u jiena inna 3 ijiem infittxuk. U Ġesu li wieġeb diġà konxu xi ftit tal-missjoni kbira tiegħu, ma tafux li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Ekku, Marija u Giuseppi bħal ġenituri kollha quddiem uliedhom jimxu mixja ta' fidi. Marija u Giuseppi jridu jiskopru ftit il-kobor immens ta' dak Ġesu, il-Messija li bentalla magħmul bniedem fdat lil kura paterna u materna tagħhom. Ma jifmuħx għal kollox, jinkwetaw għalih, imma xorta waħda jibqgħu jemnu u jibqgħu fidili għar-rabta ta' mħabba tagħhom lejn it-tfajjel Ġesu. Skont San Luqa, Ġesu b'ubidjenza kbira jirritorna lejn Nażaret u jikber fis-snin, fit-tul u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Forsi f'din il-festa tal-familja Mqazza jeħtieġ li nagħmlu żewġ affarijiet. Nirringrazzjaw lil Alla għad-don ta' tant u tant familji illi bożza irabbu lil uliedhom. U talba l tant u tant familji illi jġorru is-slaleb tal-firda, tad-tbatija, tal-mart, ta' wlied imwaħħlin fid-dinja tal-vizzju u forsi anki kif għedna tal-kriminalità. Jalla l-mulej bl-interċessjoni ta' Marija u Giuseppi isaħħaħ il-ġenituri kollha u jagħmel li verament anki wliedna u wlied uliedna huma wkoll jikbru fis-snin, fit-tul, fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.